Il-Prim Ministru Robert Abela tenna l-appell il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija sabiex l-Oppożizzjoni tattendi u tagħmel skrutinju parlamentari fuq il-kandidat riferut tal-Kummissarju tal-Pulizija. Għandu l-aqwa opportunità li fi ftit ġranet jidher quddiem il-Public Appointments Committee, il-kap tal-Oppożizzjoni, se jkun hemm il-Kummissarju tal-Pulizija nominat u jagħmillu d-domandi kollha. U jagħmillu id-domandi kollha. X'beħsibu jagħmel inkluż dwar il-każ li semma issa dwar l-ex-Kummissarju tal-Pulizija. Daw domandi rilevanti li l-Oppożizzjoni missa tagħmilhom imma li sallum meta tgħid li se tabdika milli tagħmilhom. It-tlieta filgħaxija fil-Parlament il-Prim Ministru qal dan meta l-kap tal-Oppożizzjoni għamel talba sabiex fil-Parlament isir dibattitu dwar l-ex-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutaijer u l-Korp. Iżda l-Prim Ministru kien ċar u saħaq li rridu nħallu l-qrati u l-Pulizija jaħdmu. Fil-mument li aħna f'dan il-Parlament nibdew niddibattu dwar l-ex-Kummissarju tal-Pulizija f'dan il-Parlament, se tkunu intom li waqqaftu dik l-investigazzjoni. U dik hija xi ħaġa li ma rriduhiex. Sur President, aħna nemnu, Sur President, aħna nemnu fil-qrati tagħna. Jien għandi fiduċja fil-Korp tal-Pulizija wkoll. Il-Prim Ministru tenna l-fiduċja tiegħu fl-istituzzjonijiet rilevanti fejn saħaq li dawn għandhom jitħallew jagħmlu xogħolhom. Jien ma rridx biss li f'dal pajjiż nibqgħu nitkellmu biss bħalkom dwar investigazzjonijiet. Jien irid nitkellem illi fejn investigazzjoni tagħti lokal prosekuzzjoni, dik il-prosekuzzjoni issir u wara li ssir il-prosekuzzjoni l-qrati jagħtu l-ġudizzju tagħhom. Ejja nħallu l-istituzzjonijiet tagħna jagħmlu l-ġudizzju tagħhom fil-mument li dan il-Parlament nippruvaw nikkonvertuh jew f'korp tal-Pulizija jew f'qorti nkunu għamilna l-ikbar żball istituzzjonali li nistgħu nagħmlu. Ftit tal-ħin wara l-Speaker tal-Parlament Anġlu Farrugia ċaħad it-talba tal-kap tal-Oppożizzjoni. Fil-waqt li kwota rulings preċedenti, fid-deċiżjoni tiegħu l-Speaker qal li t-talba tal-kap tal-Oppożizzjoni tippreġudika l-investigazzjoni mill-qrati. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.